ħajja waħda qalb in-nies. Trid jew ma tridx, il-familji Maltin nobbli huma parti mill-istorja tagħna. U hawn Malta kien hawn numru imdaqqas tagħhom. Issa waħda minn dawn il-familji għandhom palazz tas-seklu 16 ġewwa l-Belt Valletta li għadhom jużawha sal-lum bħala residenza. U fejn sa noħodkom illum fil-fatt huwa l-uniku palazz residenzjali li huwa miftuħ għall pubbliku. Casa Rocca Piccola. Ġie l-għani il-Markis Nicolas de Piro d'Amico Nguanes li għadu jgħix f'din il-ġmil ta' dar li nistgħu ingawdu grazzi għad-deċiżjoni li ħaf ftit ta' snin ilu meta fetaħ il-bibien għall pubbliku. Sibtu bħala bniedem fabbli, ġentlom u moni bistejjer u anedotti ħelwin. Velu tal-bizzilla? Veru, yes. Bil-Ingliż wimple, hemm kelma velu bil-Malti. Imma dak l-istil. U daħri xwa postalina? Ftaħtu għalli, għamiltu hemm. Issa, da suppost jgħat in storage, ta' ġibi. Imma dak, 4 nafu bihom, u 3 qegħdin hawn. Wieħed l-imdina. It's really rare. Dan? Yes, the wimple. Dik mixjieħa. Le? Le, għala volja xar abjad, ta' fala il-make-up. Bdiet il-moda terra di riso, dejwa make-up. Anke l-Grandmastru li Perellos, per eżempju, kellu il-parokka soda. U bat Pinto, bajda, bdew jagħmlu terra. Diki. Tixin li bisilek. Morru. Issir veru mara Maltija. Zom. Otem. Għannar, look up. Taħseb. Tixraqli? Għafna. Birizin zom naqra. Nice. Mela Markis, meta naraw ir-ritratti ġifieri nkunu nafu jekk il-velu jkun iktar l-isfel. Iva, iktar antik. Okay. Mbagħad iktar ma jmur lura. Mbagħad forsi hekk hemm mara xi ħadd tkun in-nanna kienet għadet tilbis għall-antika, you know what I mean? Eżatt, niżlu iktar fuq il-wiċċ. But I can prove this in pictures. Grazzi, kemm qed inħossni onorata u privileġġjata lil biss. Le, veru mhux kulħadd ilbis għadi. Le, issa tixtieħdu naqra x'qed nibża ftit ma jmurx jaqali. Dik taf x'inhi hu? Dik skrivanija u naħseb jew le, x'inhi? Kappella. Kappella portatile. Portable chapel. When it's closed, use the room normal. Okay. You have a drink, you tell a joke. You're not in the chapel, so you haven't used one room for the chapel. Ġifieri di saret Malta. Għal-Maltin. Anka tpinġija. Nasbu iva. Għax iċ-ċinważeri saret moda. U di tinfeta hekka, di ma niftuwix għal-pubbliku ta' ġifieri. Għax kull-jum noqogħdu niftuha kull-jum. Taf min idi? Ara, Meghan Markle, meta ġitaw? Di ġiet minn ġol bibx 6 snin ilu. Jisimgħu di. Meghan Markle. Għatli l-bużnanna tiegħi kienet mitwilda Malta. Għatla ma naħseb libset l-onnella l-falda. U l-bistila bħalma l-bist il-velu. Ħana għandek xerqitila, Ek tfittex di, ek tfittex Meghan Markle fuq l-internet, issib this photograph. Għatrajt ħabba f'ħajtek. Le. Mela rassa. Li min? Diki, ara l-ħabba. Għatzbajt sitħabbit. Ija, 6 minn dawk kienet tkun il-paga ta' xi ġimgħa kienu jgħiduli ju. Issa ħabba
biex tagħmel lira minħabba, taf kemm għandi bżonn minnhom dawk 2880 li għamlu lira waħda. Għawnek fejt filet il-Monster de Piero. Għawnek. F'dis-sodda, mux f'dil-kamra. F'dis-sodda. F'dis-sodda. Kella 9 titfal, 7 subin u 2 nisa kolla jiexu. Kolla, God bless. Mela. Everybody says this is a lucky bed, eh? But be careful if you touch it because it works. Kolli disa. Lewennet Markis nixin ringrazzjak li l-għajtni f'darek. Peċi, jina jgħataw biex nispera li d-dar tkompli. Problemi jem, mux bis il-Covid, imma biex jizzon post bħal da, hemm bżonn ħafna entużjażmu madwar, jux veru. Ħafna. Markis, imminti u kol apparti d-dar, inti ġej mill-familja nobli illi għanda storja, mux bis marbuta ma din id-dar. Jina ġej minn familja Maltija li tiġi minn kulħadd. Għajd li ftit fuq il-nobilità f'Malta u ankintom bħala familja. Dina kienet parti mis-sistema tal-Ewropa kollha u anke postijiet oħra. Ħafna mill-lassi li kellhom daw il-familji nobli kien marbut ma stawx jibjawh, ma stawx jispekulaw, dejjem biex iżhom dejjem il-kbir, it-tifelek iżda jkun iżomma, kellek ħafna farms u affarijiet u ma kienx bħala spekulazzjoni, ma kellhomx l-inflations li għandna llum. Għandna ġenerazzjoni wara ġenerazzjoni, niftakar meta kellna ħaddingli li llum m'għandniex, ma nafx kemm il-tomna kien hemm xi 6 familji, ma niftakarhom kien hemm ħebiberija kbira. Kien hemm min kien jidħol ma tal-Monsignor de Piero wkollu. Għax Monsignor de Piero jiġi ħunna n-nu tiegħi. Ħunna n-nu tiegħi. U ma kienu spekulaturi u s-sistema ħadmet. Inti kont qed tgħidli hemm barra illi il-familji nobli huwa parti mill-wirt tagħna. Aħna għandna bżonn nirrikonoxxu li Malta ma kienx biss. Meta morna kontra Napoleon, ndi mhux dejjem isemmuha. Meta prova jivvotaw jagħmlu organizzazzjoni kontra tiegħu, ivvotaw ħafna nistem tal-imdina għal-familji nobli biex jirrippreżentaw il-poplu kontra Napoleon. Fi żmien Braret ukoll. Ma dika storja ħamu se noqgħod ngħidi li kien. Le. Għandna il-familja Tangwanez kien jisimhom l-ewwel wieħed fosthom li nafu bih Ċikku Gatto li kien il-baruni u kien jisu gvernatur ta' Malta. U mbagħad meta ġew il-Kavaleri bdew jikkreaw familji oħrajn. Per eżempju, kellek xi assi kbir u da si behave well, si ta' rispett, kellek ta' rispett, kellek tagħti eżempju tajjeb, u ħafna minn nobli għamlu fondazzjonijiet u assisin u insomma, ir-reputazzjoni ta' nobli kienet tajba on the whole. Kellhom dik ir-responsabilità biex nagħtux skandlu, insomma. U ħaġa ġejjin il-familji nobli. Mir-rejiet huma kien jikkreawhom. Kien ikun hemm. Mir-rejiet ovvjament tal-Ewropa. Aħna kellna markiżi, baronijiet u konti. Ma kenniex duki Malta. Malta. Forsi kien hemm xi ħadd li ġiew, imma ma kienx rikonoxxut u reġistrat tal-kavalieri li huma nobli ta' Malta. Dak kienu jirreġistrawhom. Il-kavalieri stess, il-Gran Mastru, il-baronija tagħna kienet ġejja mill-Gran Mastru Perellos. Ikkrea. I said, you are right to be a baroni. Min kien l-ewwel wieħed fil-familja tagħkom? Kien jismu Giovanni Pio. U li kienu jafdaw, kien sar il-prokuratur tal-xismu tal-Qam, Procurator of Wheat, u għanna 600 ittra tiegħu ġo l-arkivju. Dejjem kien iżomm il-kopja. Umbat minnu ġifi dan huwa antenat tiegħek? Dirett. Eżatt, dirett. Yes. U minnu bqajtu niżlin bħala familja. Yes. L-aħħar family tree li għandek. Kien hawn 32 titles Malta, ma nafx kif fadal illum, naħseb
ma naħsibx għandna aktar minn xi 15 fadal għal Malta. Imma għaw li spiċċaw, għaw li sifru, insomma, għaw 4, fadal xi 4. Bi pjaċir aħna llum qegħdin niltaqa' ma' wieħed minnhom illi qegħdin nitkellmu li l-antenat dirett tiegħu huwa ta' żmien il-kavallier. We are a dying breed now. Le, tajċek, Markis, tamil daqta lix qalbi x'ħajġri inti lil min ħatħalli apparti ovvjament il-patrimonju kollu li diġà qed tħallih lil pubbliku Malti. Hemm problemi, dejjem hemm problemi għax fl-antik il-kbir kien jieħu kważi kollox. It-tfajliet kont tagħtihom id-dota, forsi xi tifel ieħor forsi jidħollok fl-armata jew jsir qassis u l-qassisin ġieli kienu għamlulhom fondazzjonijiet għalihom ukoll biex tajnhom ftit, hemm ħafna stejjer ħelwin ħafna. Imma mista ngħidlek l-istorja ta' Malta kollha. Imma l-unika ħaġa li nista' ngħidlek li l-Maltin rappreżentati ħafna minn nobli jiena ma nistħix tal-istorja tagħhom. Għaw ħafna affarijiet sbieħ, fondazzjonijiet u kleru affarijiet li għamlu u karitajiet kbar. Għal-vjaġġatur kolt u għaqli m'għandix dubju li dawn iż-żewġ siti tal-lum niżlu għasel. Aktar u aktar meta ssib li min jilqak qed jaqsam miegħek parti mill-istorja tan-nies li jgħixu fihom b'tant entużjażmu u dedikazzjoni.